Il-Ministru tas saħħa Chris Fern l-lum evita mill-li dwar is-saga tal-anzjani li ħarab mill-Isptar San Vincenz. Dammeta, meta fil-Parlament saret l mistoqsija -um parlamentari mid-deputat Pola Mifsud Bonnici. Il-deputat Prim Ministru ġie mistoqsija kien hemm żviluppi dwar il-każ ta' Carmeno Fino illi ħarab ġima ilu minn San Vincenz sa issa dan l-anzjana doman stabx. Fil-Parlament Chris Fern qal li ma kienx se id-domandi dwar il-każ għaliex San Vincenz ma jaqax